il player argentin Diego Armando Maradona ħalla din id-dinja fleta ta' 60 sena. Sit internazzjonali jirrappurtaw li Maradona mit attak tal-Alp. Kmin jaktar dan isxar, Maradona ddaħħal l-isptar, fej sarit l-operazzjoni b'succes ta' trombozi. Maradona jibqa marrufa l karira ta' succes fil-dinja tal-futbol, fej fost it li l-apmahom kienu Napoli u Barcellona. L-istilla argentin rebaħ fost oħrajn l-serja darbtej, fl-1986 u fl-1990, mat-tim ta' Napoli. L-aktar lib bqa' Maradona fid-dinja tal-futbol huwa meta kien jilgħab bil-flok ċelesti wabjad li jippreżenta l-kuluri Arġentin. L-akbar mument tal-Maradona kien meta fl-1986 fil-Messiku rebaħet tazza d-dinja fejn anke kien ikkunsidrat l-aqwa plejer f'din il-kompetizzjoni. No dik it-tazza d dinja fil-kwarti tal-finali ta' dik il-kompetizzjoni, Maradona skurja gowl li bqa' kontroversjali, dak meta skurja bideħ kontra l-Ingliżi. Mat-tim nazzjonali Arġentin, Diego Maradona la wieħed darba. Fl-2010 Maradona mexxa il pajjiż waqt it-tazza tad-dinja ta' dik is-sena fl-Afrika t'isfel. Barra minn hekk tul ħajtu Maradona jibqa' magħruf għal vizzju għad-droga u anke tax-xorb. Fil-fatt għal kwarta seklu huwa sqar li kien jabbuża mid-droga kokaina kien hemm meta Maradona kien jiżem 130 kg. L-istilla Brażiljan Pele sellem l-istilla rivali tiegħu Arġentin u qal li xi darba se jaqsmu ballun lil Xurxin fis